Mhux se naċċetta li l-pressjoni internazzjonali ta' żieda ta' prezzijiet tal-enerġija naqbdu u nixħtuha fuq il-poplu. Hekk sostna l-Prim Ministru it-tlieta filgħodu waqt stqarrija ministerjali li ta' fil-Parlament meta kien qed jitkellem dwar is-summit tal-Kunsill Ewropew fi Brussell il-ġimgħa l-oħra. Dr. Abela qal li l-impenn tal-Gvern se jibqa' ċar. Bl-istess mod li ħdimna biex inżommu l-ekonomija tagħna fuq saqajja fil-pandemija permezz tal-weight supplement, l-istess se nagħmlu issa billi nassiguraw l-istabbilità tal-prezz tal-enerġija f'Malta. B'dan il-mod, il-familji u n-negozji tagħna jistgħu jkomplu jħaddmu l-pjan u l-viżjoni tagħhom u jsir tkabbir li tant ikunu ppjanaw u ħadmu għalih. Il-Prim Ministru Robert Abela qal kif din il-kriżi fl-enerġija feġġet fi stat delikat tal-irkupru ekonomiku mill-pandemija u jemmen li għandu jkun hemm miżuri immedjati sabiex ma jkunx hemm xokkijiet fl-ekonomija ta' stati membri. Hawnhekk il-Prim Ministru ħareġ ċar id-differenza bejn il-Gvern u l-Oppożizzjoni. Għax il-kap tal-Oppożizzjoni sa ġimagħtejn ilu immedjatament fil-press conference ta' wara l-budget mar jgħid illi l-prezzijiet internazzjonali jolew għal kulħadd. U li kikullhom inti Prim Ministru, kont temxi b'dak ir-raġunament li tgħid illi l-prezzijiet internazzjonali jolew għal Maltin u jolew għall-Lawċin. Dik id-differenza li mxejna biha aħna. Vera, il-prezzijiet olew b'mod straordinarju ma bla għal ta' dan il-Gvern. Aħna rnexxielna nżommu milli dak il-pis jiġi trasferit għal fuq iċ-ċittadini u għal fuq in-negozji. Dr. Abela sostna kif fil-Kunsill Ewropew spjega kif pajjiżna għażel li jagħmel qalba fil-ġenerazzjoni tal-enerġija mill-heavy fuel oil għall-NLG. Il-Prim Ministru tenna kif pajjiżna qed jagħti u se jkompli jagħti inċentivi permezz tal-budget għas-sena d-dieħla għal min jinvesti fl-enerġija renovabbli. Hawn fisser kif l-inċentivi ta' Malta huma fost l-aktar b'saħħithom. Dan għamilnieh għax bħall-Kummissjoni Ewropea u l-maġġoranza tal-Istati Membri tal-Unjoni Ewropea. Dal-Gvern ukoll jemmen li l-investiment fl-enerġija rinnovabbli u iċċavetta biex inkunu aktar autonomi minn dak li jiġri fis-swieq internazzjonali u biex nilħqu il-miri ambjentali tagħna rigward it-tibdil fil-klima. Dr. Abela semma kif pajjiżna wassal messaġġ ċar f'dan il-Kunsill hekk kif fil-konklużjonijiet il-pożizzjoni ta' pajjiżna jiġifieri li żieda fil-prezzijiet tal-enerġija ma jirfaħħiex iċ-ċittadin issemmi d-darbtej.